Waqt li fi żmien xarejn oħra jmissu jħallas lura self ta' eluf kbar ta' euro li sar minn partitarji tiegħu fl-aħħar snin permezz ta' ċeduli PN, il-Partit Nazzjonalista ma ċaħax li mhux se jkun jista' jagħmel dan, anke jekk hu obbligat bil-liġi. Dan b'riżultat tad-dejn kbir li għandu. Skont dikjarazzjoni riċenti tas-Segretarju Ġenerali Charles Bonello, dan jammonta għal 32 miljun euro, eżatt kif kien qal Bernard Grech 5 snin ilu. Minkejja dan huwa news u infurmat li d-dejn tal-PN ilaħħaq l-40 miljun euro. Is-sitwazzjoni tanti gravi li l-ex viċi kapu deputat nazzjonalista Mario De Marco għalli fl-aħħar jiem li l-Partit Nazzjonalista għandu jbieħ id-dar ċentrali u n-net biex ikun jista' jkompli jfendi. Il-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Attard wara li ġie riferut lilna mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello ħarab mill-mistoqsija tagħna jekk jiċħaġ li l-PN mhux se jżomm mat-timeline kif inhu obbligat. L-istess għamel meta staqsejna jekk se jkun f'pożizzjoni li sottometti l-kontijiet awditjati tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali fis-sitt xhur li ġejjin. Ta' min ifakkar li fl-aħħar 5 snin kemm dan kap Bernard Grech, dawn il-kontijiet awditjati qatt ma ġew ippreżentati biksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti wara numru ta' twissijiet formali mill-Kummissjoni Elettorali. Issa l-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista flok ta' data speċifika wieġeb biss li qed isir minn kollox biex l-accounts pendenti jiġu preżentati fl-inqas żmien possibbli. Sa dan it-tant il-kontestant tal-ogħla kariga fil-PN Alex Borch qed jgħid li kemm il-darba jirbaħ kontra Adrian Delija u se jara li dawn jiġu preżentati fl-ewwel mitjum tiegħu bħala kap. Borch qal ukoll li se jkollu kumitat magħmul minn politiċi li fil-passat ħadu ħsieb il-finanzi tal-pajjiż. Mhux magħruf jekk hemmx l-eks Ministru tal-Finanzi ta' Gonzi P. Antonio Fenech f'dan il-kumitat li fi żmienu pajjiżna kellu dejn rekord u anke l-ogħla rata ta' qatt.